X'taħsbu li hawn l-aktar? Plajja jew nżur? L-uċuħ tal-gżejjer Maltin huma nisġa ta' widien iserpu għall-plolijiet. Meta tagħmel ħalba xita, dawn il-widien isiru xmajjar żgħar badajjar inferxin matulhom. Fil-fatt, il-widien tal-gżejjer tagħna jilqgħu fihom ilma li joriġina minn żewġ sorsi differenti. Ilma tax-xita illi bil-gravità jinżel minn postijiet fil-għoli u jinġema fil-widien u ilma illi wara li jimxi taħt wiċċ l-art fil-ħamrija jew fil-blat jiżbokka fil-wiċċ bħala mixxijat u għejjun. Il-widien li l-ilma tagħhom ġej kollu mix-xita jissejħu transitorji. Jiġifieri fix-xhur meta tagħmel ix-xita dawn il-widien ifawru bl-ilma u mbagħad jibdew jixxuttaw ftit ftit sakemm il-qija tagħhom issir tajn. Il-maġġoranza tal-widien tagħna huma ta' dan it-tip. Mill-banda l-oħra, dawk il-widien li fihom tferra xi għajn jew nixxija bħal ngħidu aħna witt il-baħrija, witt il-luq, il-buskett jew witt il-lunzjata, għawdex, ikollhom ilma ġieri tista' tgħid is-sena kollha. Il-widien jirrakkontaw l-istorja tal-passaġġ tal-ilma. Meta art tkun ċatta mingħajr qlib jew taħt il-livell tal-baħar, l-ilma jistadar sakemm jew jinxef bix-xemx u r-riħ jew inkella jinxtorob fil-blat. Iżda meta l-ilma jsib postu fil-widien, dawn iservu ta' vini illi jwasslu l-ħajja f'kull roqa art illi l-wied imismaħħa. Qatt innotajtu kif anke art xarija jekk tkun qed tħaddan wied magħha tfawwar bil-ħajja anke fix-xhur sħan u xotti. Jinħolqu ekosistemi delikati, uniċi u mimlija ħajja. Għax għalkemm l-ekosistemi fil-widien tagħna huma żgħar, huma sinjuri bi flora u fawna illi żviluppaw u adattaw perfettament għal kundizzjonijiet klimatiċi ta' dawn il-gżejjer. Fil-widien issib numru ta' annimali u ta' pjanti illi l-ħajja tagħhom hija msawra fuq il-kwantità ta' ilma li jkun hemm disponibbli. Ekosistemi illi jew evolvow bi speċi indiġeni illi huma dawk l-ispeċi li jkunu adattaw għall klima ta' Malta u ssibhom b'mod naturali fl-ambjent Mediterranju jew inkella speċi endemiċi illi ssibhom hawn Malta u fl-ebda pajjiż ieħor. F'wied bħal dan nsibu ħafna speċi indiġeni, jiġifieri speċi Maltin, illi daw ilhom jikbru f'pajjiżna minn qabel ġil bniedem hawnhekk. Allura ngħidulhom Maltin. Hemm is-siġar tal-luq, illi huma siġar huma ta' jikbru f'nixxijat fil-widien fejn għandhom l-ilma. Insibu wkoll pjanti oħra illi jikbru f'dan it-tip ta' ambjent, kif qed naraw hawnhekk, imma dawn il-pjanti wkoll huma mezz illi fuqhom jgħixu ħlejja oħra ta' fawna. U mhux biss fuqhom biss, manka nsibu tip ta' fawna illi jgħixu wkoll fl-ilma. L-iktar famuż forsi huwa ż-żrinċ. Insibu wkoll ċerta ħanfus tal-ilma, ċerta insetti bħal ċikkuġwiebi illi iktar insibuh bħala dragonfly jew helikopter. Għalhekk il-widien jilqgħu fihom il-fawna u l-flora Maltija, indiġena Maltija, li huma adattati għal dan it-tip ta' ambjent. U dawna minkejja illi fis-sajf l-ilma jinxef, xorta huma adattati biex jgħaddu minn dawn il-perjodi differenti ta' klima differenti u ambjent differenti. Matul il-wied insibu ħannawija. Ħannawija hija pjanta li tħobb id-dell u anke li tħobb l-umdità u mħabba sħana tas-sajf dina torqod fis-sajf. Imma kif tħoss l-ewwel xita u l-ewwel bdil fit-temperatura, mill-ewwel terġa' tieħu r-ruħ u tinbet. Għalhekk il-wied huwa importanti għax huwa ambjent ekoloġiku sensittiv. Kemm minħabba il-bidliet kbar ta' temperatura u ta' ilma u kif ukoll mill-aspett kif aħna nittrattawh u nimmaniġġawh.
Iżda mhux l-annimali u l-pjanti kollha li jabitaw fil-widien tagħna għandhom posthom hemm. Diversi speċi li nsibu fil-widien tagħna jissejħu aljeni. Le, mhux għax ġejjin mill-ispazju, iżda għaliex il-preżenza tagħhom mhijiex waħda li oriġinat fil-klima u l-ambjent tagħna. Anzi, waslu hawnhekk ftit snin ilu biss, forsi 20 ta' snin, u l-preżenza tagħhom hija invażiva għaliex teqret u tieħu post il-pjanti u l-annimali indiġeni. Issa speċi invażivi huma dawk l-ispeċi illi mhumiex Maltin, imma jinsabu f'pajjiżi oħra. U illi waħedhom ma jistgħu qatt jaslu Malta. Imma waslu għal Malta għax ikun ġabhom il-bniedem. Jew indirettament jiġu mal-merkanzija u prodotti oħra jew fuq il-bniedem stess meta jiġi minn barra minn Malta, jew inkella jiġu importati għall-kummerċ. Insibu pereżempju t-tuffiħ ir-rieħ, bl-Ingliż jgħidu l-balloon vine illi qed jinferex hawnhekk brata maġla, iktar antik kemm il-siġar tar-riġnu illi sabu ambjent adattat l-ilma illi qed jinfrixxu ħafna wkoll. Tħawlu ħafna siġar tal-akaċċja fil-passat illi sabu ambjent tajjeb u siġar tal-eukaliptus illi qed jinfirxu u jikkompetu u jieħdu post speċi indiġeni li jistgħu jikbru minn flokhom. U mbagħad insibu anke xi annimali bħal iċkala l-ħamra Amerikana, l-American crayfish, illi di xi ħadd telaqgħu hekk intenzjonalment. Ma sabitx ruħha hekk b'kombinazzjoni, imma di sabet ambjent tajjeb hawn u qed tikber u tiżdied u naturalment li tiekol u tiekol l-imrieżeb, it-tadpoles jiġifieri, anke żrinċi żgħar, tiekol ukoll il-larve ix-xatt tal-ħanfus li jbidu fl-ilma u ta' ċikku ġwiebi, ta' dragonflies u qed tiekol iż-żgħar tal-ispeċi indiġeni illi nsibu f'dan il-wied. Huwa faċli ddaħħalhom, imma kważi impossibbli illi dawn taqridhom. Jridu xogħol kontinwu, xogħol ta' monitoraġġ, xogħol ta' tneħħija tagħhom il-ħin kollu, mhuwiex faċli, imma jista' jitneħħew. Kemm taħsbu li hawn widien? F'Malta, f'Għawdex u f'Kemuna. Ħafna minna nżuru l-widien fix-xhur tax-xitwa, però qatt ħsibtu li dawk il-bajjiet illi mmorru fihom fis-sajf jinsabu propju f'ħalq ta' wied, jiġifieri fil-post fejn il-wied jispiċċa fil-baħar. Allura meta naraw hekk, kemm taħsbu illi hawn widien fil-Gżejjer Maltin? 20? 50? F'dawn il-Gżejjer insibu madwar 200 wied. Qedtilkom jien, dawn il-Gżejjer huma nisġa ta' widien iserpu għal plolijiet. Biex jifforma, wied jieħu eluf ta' snin. L-ilma u r-riħ inaqxu u jħaffru l-blatarta puramli, sakemm trinek isiru kanali illi jikbru, isiru fondi u wisajn u aktar fondi u aktar wisajn. Insibu widien ta' tip u qies differenti. Fuq naħa waħda tal-iskala insibu widien fondi relattivament dojoq biġnub għoljin, bħal dak ta' wied babu, żurrieq, wied żnuber fil-limiti ta' Birzebbuġa u wied imġar ix-xini f'Għawdex. U fuq l-estrem liħor hemm widien tant wisajn illi nsejna li huma widien. U tant insejna li bnejna fihom u niftakru biss meta jagħmel il-maltemp, bħal Birkirkara, il-Marsa, l-Imsida u San Ġiljan. Fin-nofs insibu widien wisajn u ċatti barta mmiela f'ħoġorhom, bħal wied tal-Pwales, il-wied ta' Inriħana, il-wied tal-Unzjata Għawdex u wied il-Qlija, jew kif forsi huwa aktar magħruf iċ-Chadwick Lakes. Min kien dan Chadwick? U għaliex inbnew dawn il-ħitan tal-qugħ illi nsibu f'dan il-wied? Osbert Chadwick twieled fl-1844 u kien inġinier b'esperjenza kbira imferxa mal-Imperu Ingliż, fosthom fl-Indja, f'Hong Kong u anka fil-Ġamajka. Osbert wasal Malta fl-1883 u ġie hawnhekk biex jikkoordina s-sistema tal-produzzjoni tal-ilma. Fl-1885 tefajnieh fuq wied liemu u wied il-Qlija, fejn fassal sensiela ta' digi, dawk li llum nirreferu għalihom bħala Chadwick Lakes. Bilan l-ilma tax-xita minflok jibqa' sejjer maġġel lejn il-baħar u jintilef, jinżamm lura u jkun immaniġġjat sabiex jintuża għax-xorb u għall-agrikoltura. Dawn id-digi kellhom ukoll sistema ta' valvi illi jikkontrollaw l-influss tal-ilma tul il-wied sabiex l-ilma miġbur fl-ilquħ tad-digi ikun ippumpjat lejn ġibjun li hemm f'Taqali qrib Torri Kumbo. Fil-fatt, l-għadajjar żgħar tal-ilma li jinġabar wara d-digi u lillum ħafna jitpaxxew jarawhom jitbatlu f'kaskati żgħar
kienu jitbatlu u jerġgħu jimtlew anki sa 7 darbiet matul l-istaġun tax-xitwa. Ħitan simili bħal dawn inbnew f'widien oħra wkoll. 107 b'kollox, 75 f'Malta, 32 f'Għawdex. Min barra f'wiet il-qlija, iċ-Chadwick Lakes, insibu ħitan tal-uħ simili f'wiet is-sewda, f'wiet il-għasel u f'wiet il-kbir f'Għawdex jew kif isibuh ħafna il-wied ta' Dwejra, fost ħafna widien oħra. Fi żmien l-inġinier Osbert Chadwick lejn l-aħħar tas-seklu 19 fil-fatt kien sar pjan kbir biex ċertu areas jiġu identifikati fejn jinbnew diegi biex jinżamm u jinħażen l-ilma. Lan kien li ovvjament dan l-ilma jinħażen fil-wied u flok jibqa' sejjer jiġri lejn il-baħar u jintilef, jinżamm l-ilma wara l-wied, wara d-diega u minn hemmhekk mbagħad jitqassam għall-użu agrikolu u anke dak iż-żminijiet kien jintuża għall-użu potabbli biex jitqassam bħala ilma tax-xorb. Iżda sfortunatament dan il-pjan jiġifier li jinbena il-qoħ fil-widien mhux dejjem ta' riżultati mixtieqa. Dan għaliex ħafna mill-widien huma mħaffra ġo blat porus u għalhekk l-ilma kien jiskula għal ġol blat malajr wisq. Apparti hekk, l-ilma qiegħed kien kalamita n-nemus u minħabba fekk il-widien fejn l-ilma kien jistaġna setgħu jagħtu bidu għal malarja. Id-diegi għandhom ukoll rol importanti fejn jidħol l-maniġġjar ta' riskju tal-arar minħabba li meta tagħmel xi maltembata l-ilma li jkun qed jiskula u jiġri fil-widien tagħna jinżamm minn daw id-diegi u hekk nevitaw li dan l-ilma jispiċċa f'żoni urbani iktar l-isfel matul il-wied. Id-diegu wkoll jagħmlu funzjoni importanti ħafna fejn jidħol iż-żamma tal-ilma biex imbagħad ma' żmien jiskula minn ġol blat u hekk ukoll jissupplixxi l-ilma tal-pjan. U minn dak lat ukoll allura għandhom valur importanti kemm mill-lat ta' kwantità ta' ilma kif ukoll mill-lat ekonomiku. Il-kelma wied fiha nfisha hija xhieda tal-importanza tal-widien. Din il-kelma ġejja mill-kelma wadi, kelma ta' oriġini Arbija, jiġifieri lna nużawha xi 1000 sena, illi tfisser post illi wara li tagħmel ix-xita jimtela bl-ilma, jieħu l-ħajja u jerġa' jqum mir-raqda tas-sajf. Huma importanti wkoll biex jinżamm bilanċ bejn il-perjodi ta' xita u dawk xotti. Mingħajrhom l-agrikoltura tagħna tkun prattikament impossibbli. Mingħajrhom ħafna mill-bajjiet ma jeżistux. Il-widien kienu u għadhom ta' ispirazzjoni għall-artisti tagħna. Issibhom msemmijin f'ċertu leġġendi bħal l-Arusa tal-Mosta, l-Eremita ta' Wiet il-Għasel u l-Madonna ta' Wiet Speranza. Wiet il-Għasel kien ukoll il-muża ta' Alfred C. Sant, illi kiteb il-kanzunetta li kulħadd jaf l-aħħar bidwi f'Wiet il-Għasel kantata b'tant emozzjoni minn Semi Bartolo. Jinżlu f'Wiet il-Għasel f'dawk il-ġranet sbieħ. Widien fittizji, iżda karatteristiċi tipiċi ta' widien Maltin, insibuhom ukoll fil-letteratura, bħal Witafrit fir-romanz Taħt 3 saltniet ta' Ġużè Aquilina. U mbagħad hemm ukoll dawk l-istejjer miktubin tfal minn Treverzara ambjentati f'Wiet Peprina. Iżda ma' żmien intlifna fil-ħajja maġla ta' kuljum. U ġralna bħal uliet il-kanzunetta l-aħħar bidwi, fejn morna fl-ibliet u nsejna l-eruq tagħna fil-kampanja u fil-widien. Mixja fil-wied hija l-isbaħ ħaġa, hija avventura, hija mediċina kontra l-istress tal-ħajja ta' kuljum. U għalhekk għandna napprezzaw il-ġmiel li għandna madwarna u ovvjament ma nagħmlux ħsara. U hawnhekk ħanħallikom b'siltiet mill-poeżija ta' Anton Buttigieg. Meta tmur timxi fil-kampanja, ftakar sewwa illi qed timxi ġewwa l-ħolma talla. Irfes bil-mod, imxi biskiet u l-qima. Kif timxi ma' pjanist meta bil-pjanu jieħdok bil-ħlew fil-ħolma ta' Chopin u d-dinja tiegħu. Ħabib, kun naf illi qabel Alla sawwar id-dinja bil-ġmil tagħha, Alla ħolhom ħolma ta' eliqi, ta' widien, għoljiet u xmajjar. Kif jagħmel kull artist qabel ma jsawwar.
Dan il-proġett u parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond ta' Koeżjoni, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020.